Jien naħdem fir-restawr u dat tip ta' bini tal-ħajta sejħ qatt m'għamiltu, allura dejjem tajjeb li wieħed jitgħallem naqra iktar. Din il-mara hija waħda mill-40 persuna li applikat għal kors speċjalizzat dwar is-sena tradizzjonali tal-bini tal-ħitan tas-sejħ, organizzat mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-BCA spjega lil parteċipanti li lestu b'suċċess dan il-kors se jingħataw ċertifikat ta' livell 2 rikonoxxut bħala parti minn triq formali ta' taħriġ fis-settur. Bħala BCA ġejna ħriġna l-kors relatat mal-bini tal-ħitan tas-sejħ. Da maqsum żewġ fażijiet, wieħed minnhom huwa t-teorija u l-ieħor huwa l-prattika. Il-prattika saret fil-Park tal-Inħawi fejn flimkien mal-Kunsill Lokali u l-Ministeri rispettivi ikkoordinajna biex parti mill-prattika issir f'dan l-imsemmi park. Għal daqstant qed nerġgħu nenfasizzaw li t-teorija tingħaqad mal-prattika minħabba l-fatt li hija importanti ħafna. Il-ħitan qed jimnew blużu ta' ġeber riċiklat li f'ċirkostanzi normali kien jispiċċa jintrema, iżda li qed jerġa' jingħata ħajja ġdida għal dan il-proġett. Il-Ministru Jonathan Attard qal li inizjattivi bħal daw ikomplu jissaħħu l-kompetenzi fis-settur, joħolqu valur miżjud lil komunitajiet lokali u jitħarsu elementi importanti tal-wirt kulturali tal-pajjiż.